Mattew 7 parti mill-kwiet ta' sidna Ġesu fuq il-muntanja. Ta' kull il-kwiet ħafna ħafna istruzzjoni ħafna tagħlim għal kif għandna ngħixu bħala disċipli tiegħu. Mattew 7 versu 1. Ma tagħmlux ħaq jew tagħmlux ġudizzju tiġġudikawx biex ma jsirx ħaq minnkom. Għax bil-ħaq li tagħmlu isir ħaq minnkom u bil-qies li bih qisu jerġa' jkun miqjus lilkom. Wara tara s-siffja li hemm fajnhuk u ma tarax travu li hemm fajnek stess. Jew kif tgħid il-ħuk ħallek ilek is-siffja minn għajnejk. U għad travu qiegħed fajnek. Inti ipokrita, nefk l-ewwel travu minn għajnek. U mbagħad tara ċar biex taqla s-siffja minn għajn huk. Ġili tqajtu ma' xi ħadd u tkellimtu miegħu u bħala difiża jgħidlek ma tistax iġġudikani. Ma tistax ma dik ebda dritt tiġġudikani. U infatti Ġesu stess qal tagħmlux ġudizzju biex ma jsir ġudizzju minnkom. Jużaw dal-vers possibilment li żed sentenza miżinterpretata fil-Bibbja kollha illi n-nies jużaw ħażin biex jieħbew wara subajhom fil-waqt li inti qed taffronthom bil-verità jieħbew għal dal-vers ma tistax tiġġudikani. M'għandek ebda dritt tiġġudikani. Kont naf tfajla ma tafux intom illi ħin kollu kienet tajt no one can judge me. No one can judge me. U kienet tfajla, tip ta' tfajla insubordinata, diżubbidjenti lejn ġenituri, lejn l-għalliema tagħha, lejn kulħadd. Nistgħu niġġudikaw jew le. Mela daqqatajn hawnhekk kif jesprimi ruħu Ġesu la tagħmlu ġudizzju biex ma jsirx ġudizzju minnkom. Qisu qed jagħmilha ċara li tiġġudikaw qatt u f'ebda ċirkostanza. Però aħna nafu l-Iskrittura hija rikka u rridu aħna u nippruvaw nifhmu il-messaġġ tagħha, rridu naraw kollox fid-dawl tal-Iskrittura kollha kemm hi. U dak li n-nies jgħidulna biex minn għalihom jiskapulaw il-verità attwalment m'għandhom raġun xejn. Maħud f'iżolament, iva, tista' tgħid li hawnhekk Ġesu qed jgħidilna qatt u f'ebda ħin m'għandkom tiġġudikaw, però għandna nafu li dan mhuwiex minnu. Għaliex ċertament Ġesu mhuwiex qed jgħallimna hawnhekk illi ma nistgħux nużaw dixxerniment. Illi m'għandniex nippruvaw narfu bl-erf li jagħtina Alla x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin, x'inhu aċċettabbli u x'mhuwiex aċċettabbli. Infatti, l-Apostolu Pawlu fil-talb tiegħu lin-nies li kien jafhom bħala aħwa fi Kristu, kien pereżempju hawnhekk jgħidilna illi jiena qed nitlob għalikom ma ngħidix anzi nitlob għalikom u nixtiequ li timtlew bl-arfa tar-rieda tiegħu. Fl-erf kollu u den spiritwali. Il-Kristjan mela huwa responsabbli illi jaraf bid-den li jagħti ħalla x'inhu tajjeb biex jagħmlu, x'inhu ħażin biex jiskansah. U dak li jgħod għalina għax narfu bħala rrieda talla ċertament tot ukoll għal ħaddieħor. Fl-ewwel Tessalonkin Pawlu jkompli jgħid ġarbu kollox jew aħjar ittestjaw kollox u żommu sħiħ ma' dak li hu tajjeb. Le mhux kollox jgħaddi mela. Mhux kollox jgħaddi. La darba waqt jgħidilna illi nittestjaw kollox, nittestjaw it-tagħlim, nittestjaw id-dottrina li nisemgħu fuq l-internet, fuq ir-radju, fuq television, fil-kodba, fir-revisti li naqraw, fil-pried kien nisemgħu ittestjaw kollox qed jgħidilna. Alla jżommna responsabbli individwalment illi mhux nibelgħu bħall-imtzazen. Imma li narblu ħalli naraw dak li huwa safi, dak li huwa tajjeb, dak li huwa onorabbli għal Alla u nimxu fih. L-ieħor il-bqija inwarbuh. Mela, meta Ġesu qed jgħid tiġġudikawx ċertament mhux qed jgħidilna għalqu għajnejkom u suqu tmorru fejn tmorru. Le. Baħnan jagħmel hekk. Baħnan.
Meqet isuq u jrid jasal fid-destinazzjoni tiegħu tiżomm għajnejh miftuħa għax hemm perikli x'jevita u jżomm il-vettura tiegħu miexja fid-direzzjoni t-tajba. Fl-istess kuntest fejn Ġesu jgħid tagħmlux ġudizzju biex ma jsirx ġudizzju magħkom, ikompli biex jgħid tatux dak li huwa qaddis lill-klieb. Lanqas titfgħu l-ġawar tagħkom quddiem il-ħnieżer li ma jafġuhomx taħt saqajhom u jerġgħu jduru u jqattawkom. Ġiswa qed jikmandana xi ħaġa. Titfgħux tatux dak li huwa qaddis il-klieb, titfgħux il-ġawar tagħkom quddiem il-ħnieżer. Mela, qed ikun naf min huma l-klieb u huma l-ħnieżer. Vera? Ġi fl-istess kuntest Ġesu qed jgħidilna li issa era fid-dinja hemm xi wħud li qed tiddeskrivihom bħala klieb. U ċoħe bħala nies kattivi, nies bla kuxjenza, li biex jagħmluk il-ħsara ma jridu xejn, Ġesu qed titfgħux dak li huwa qaddis, tatux dak li huwa qaddis lill-klieb. Mela, jien responsabbli li naraf min huma dal-klieb. Fir-relazzjoni tiegħi meta jiena qed nitkellem ma' ħadd ieħor, jekk xi ħadd qiegħed jikkalpesta l-verità tagħha, qed jgħajjar, qiegħed maqdar, qiegħed iwaqqgħat ċajt, dak huwa fi kliem Ġesu huwa ħanżir. Illi mhux kapaċi japprezza il-veritajiet sbieħ tal-kelma tagħha. U Ġesu qed jgħidilna titfgħux dak li huwa il-ġawar tagħkom quddiem il-ħnieżer. Mela biex jiena nobdih Ġesu Kristu rid naraf min hu ħanżir jew kelb u min mhux biex ikun nista' nobdih. Ġesu mela qiegħed jikkmandana biex nażlu bejn it-tajjeb u l-ħażin, ċertament. Meta jgħidilna tiġġudikawx ukoll ma jfissirx illi kull azzjoni tal-bnedmin tgħaddi, mhux kollox jgħaddi. Infatti Ġesu dejjem urina x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin. Ġesu dejjem iddefenda t-tagħlim tiegħu bl-iskrittura mqazza u miktub, vera, u allura dak li ħansihulhom morali jew etika hemm affarijiet li huma tajbin, hemm affarijiet illi Alla jipprojbihom. U allura meta ngħidu ma nistgħux naħsbuha, ma nistgħux naqgħu għal mentalità ta' nies li mhumiex Kristjani, jħobbu jgħidu. Well, ma dik inti qed tara hekk, jien nara mod ieħor. Dik tajba għalik, ma li jiena nagħmel xi ħaġa oħra. Ma tistax tgħidli illi jekk jiena fenna fjena impoġġi u inti qed tgħidli li l-żwieġ huwa żwieġ waħdu huwa onorabbli għal Alla, huwa aċċettabbli għal Alla. Żwieġ jekk jottalik inti żżewweġ ma jiena għalija l-impoġġi ma fiha xejn ħażin. Għalihom il-verità hija relattiva. Dak li inti jogħġbok u taraħ bħala tajjeb għamlu, ma li tindaħallix. Dik hija l-mentalità moderna, relattivizmu sejħilha, insejħula. Ġifieri kollox skont kif naraħ jiena, skont kif jotta għalija, mill-perspettiva tiegħi. Imma allura int m'intix jiena, u allura min huwa int biex tindaħalli. L-iskrittura frattant tgħidilna li l-verità hija oġġettiva jekk fi żmien Mosè l-omiċidju li toqtol lil xi ħadd kien dnub, illum inbidlet il-verità? Le, il-moralità u l-etika ma tinbidilx. Alla huwa qaddis, il-liġi li tagħna hija liġi li tirrifletti l-karattru tiegħu, karattru qaddis li ma jinbidilx fil-perfezzjoni tiegħu. U allura bħalma dari wieħed u wieħed kien jagħmlu tnejn, illum b'ebda mod ma sta ngħid imma inna sirt modern. Wieħed u wieħed jagħmlu tlieta. M'intix qed tgħix fir-realtà. Wieħed u wieħed xorta waħda avolja sa Tolemew u Arkimede matematiċi Griegi ilhom 200,000 ta' snin, xorta waħda. Wieħed u wieħed jagħmlu tnejn. Toġbok jew ma toġbokx. Hekk ir-realtà. U l-istess ħaġa nistgħu ngħidu dwar l-omiċidju, dwar l-adulterju, dwar l-idolatrija, dwar id-diżubbidjenza lil ġenituri, dawn huma affarijiet illi Alla għalimna huma ħżiena. Imma illi tħobb il-proxmu tiegħek, illi taħfer, illi tkun ġwejjed, li dawn affarijiet tajba.
U għalhekk m'għandhom. U allura il-verità hija verità. Kwalunkwe ħaġa illi ma taqbilx mal-verità x'inhi hija gidba. U l-Bibja kontinwament titkellem dan il-lingwaġġ ta' iswed u abjad. M'hemmx triq tan-nofs ta' gris illi kif tifhimha inti, kif jidhirlek inti. Okay? Jekk l-idolatrija kienet ħażin fi żmien Musa, għada ħażin sal-lum. Okay? L-ewwel littra ta' Ġwanni kien wieħed minn dawk l-awturi illi ma jinħebix wara subajh. Dak li għandu jgħidu mingħajr ma joqgħod jomoda. Fl-ewwel littra tiegħu kapitlu 1 vers 6 jgħidilna jekk ngħidu li aħna imxerkin ma' Alla, għandna ħbiberija ma' Alla. U frattant nimxu fid-dlam, qegħdin ngħixu fid-dnub, aħna qegħdin nikdbu. U maħniex nagħmlu l-verità. Qed taraw, ġifieri, jekk meta inti tgħid li jiena Kristjan, però mbagħad il-ħajja tiegħek tikkontradixxi il-professjoni tal-fidi tiegħek, allura Ġwanni qed jgħid inti giddieb. Ftit aktar tard tgħid min jgħid jiena narfu lil Alla, però mbagħad ma jħarsik mandamenti tiegħu, dan hu giddieb. U m'hemmx verità fih. Għal darb'oħra hemm dak li huwa iswed, dak li huwa abjad. Il-bniedem mitluf iħobb iżomm kollox vag, kollox ambigwu. Il-Bibja tgħidilna illi l-adulterju, l-omiċidju, l-ejra, l-mibeda kienu għadhom u jibqgħu ħżiena. Mhux jien qed ngħidha, mhux int, mhux xi filosofu, mhux xi teologu, Alla qed jgħidha. U allura jekk jiena nitkellem skont kif qed titkellem Alla, u jien qed ngħaddilek dat tarif, int m'għandek ebda jed, anzi, qed tkun responsabbli meta tgħidi tiġġudikani, għax mhux jien qed niġġudikak. Jien qed ngħidlek x'inhi l-verità. Jekk int ma taqbilx mal-verità, qed twaqqal ġebla fuq saqajk. Qiegħed propjament turi li inti giddieb b'emilek u anke bikliemek. L-Apostlu Pawlu ukoll kien jitkellem mingħajr ma joqgħod jilwi. L-Apostli kollha, il-Profeti kollha, Ġesu innifsu aktar minn kulħadd kien jitkellem hekk. Però Pawlu fil-Littra l-Korintin jgħidulhom ma tafux li l-ħżiena ma jirtux is-salta talla. Il-mitlufa kif iħobbu jitkellmu dwar tama ta' salvazzjoni u finalment fimni Alla jħobb il-kulħadd tal-waħanin u għaliex m'għandux isem, għax m'għandux daħlu l-ġenna. Ma tafux li l-ħżiena ma jirtux is-salta talla, la titqarqux la żienja, la l-idolatri, la l-adulteri, la dawk li għandhom min nisa, l-effeminati ġifieri, la dawk li jħobbu s-subien u l-irġiel, l-omosessuali, la l-ħallelin, la r-rejba, la skaren, la l-ajjarin, lanqas il-ħattafa minn tsibu biex huwa rejb, irid u għad muxaban, laqas il-ħattafa ma jirtu s-saltna talla. Dawn it-tip ta' nies, il-karattu tagħhom huwa hekk, melek jiena immur fuq xi ħadd u nibdew konverzazzjoni u dan huwa bniedem sakranazz. Kull flaxija imur id-dar patata, ma jara xart. U jiena ngħidlu ħabib tiegħi, jeħtieġ li tindem ta' din l-istil ta' ħajja tiegħek ila xekka tibqa' hekk u tmut f'dan l-istat ħadd tmur l-infern. Jista' jgħid li dan qed tiġġudikani. Jista' jew le? Ma jistax. Għaliex? Għax qed ngħidu bl-awtorità ta' Alla nnifsu. Fuq l-awtorità tal-kelma ta' Alla illi iskaren ma jirtux is-saltna ta' Alla. F'dan is-sens allura ċertament Ġesu meta jgħidilna tiġġudikawx biex ma tkunx iġġudikati, mhux qed jgħidilna li ma nistgħux nippruvaw noħolqu konvinzjoni ta' bnub u falliment morali f'dak li jkun. Anzi, huwa parti mill-evanġeliżmu tagħna dak. Biex wieħed iħoss il-bżonn illi jindem idu lejn Kristu u jilqa' is-salvazzjoni tiegħu il ħadd minna fuq is-salib tal-Golgota, il-bniedem jeħtieġ ikun iħossu ħati. Kif se nġieli jħossu ħati mhux billi nurih il-fallimenti tiegħu b'daqshekk. Minx qed niġġudikah jien, qed tiġġudikah il-kelma tal-Alla, iva, il-kelma tal-Alla qiegħda tiġġudikah.
Qiegħda tiġġudika. Ġesu għamilha mal-Marra Samaritana pereżempju. Meta l-amur sejħel żewġek. U għaltlu m'għandix żewġ għal sewwa qed tgħid li ma għax 5 irġiel kellhom u dak li qiegħda miegħu bħalissa mhuwiex żewġek. Kienet poġġuta miegħu. Ġesu ma beżax jgħidilha. Kontinwament il-profeti u l-apostli jippuntaw subajhom lejn nies illi żvijaw bil-modja talla biex iġibuhom lura. Daqshekk mhux jien li qed niġġudika. Alla li huwa l-leġislatur suprem, Alla li tagħna l-liġi tiegħu ta' mhux biss lili, ta' lili u lilek u lil kulħadd u jobbligana biex inħarsuha. U allura meta aħna qegħdin nonsu minna billi jiena nurik, anzi b'taqsek qed nagħmellek pjaċir, qed nuri nħobbok. Fl-ittra lil Galatin Pawlu jgħidilna kapitlu 6 vers 1. Ħuti jekk xi ħadd jinqabad f'xi ħtija, intom l-ispiritwali erġgħu saħħuh bi spiritu ta' ħlewwa u ħarslek innifsek biex ma tkunx imġarrab int ukoll. Fil-ambjent ta' knisja, jekk naraw xi ħadd huwa żvijat, m'għadux li kien qabel kien jiġi regolari u jitlob magħna u jfaħħar mulejmana u jitgħallem magħna. Tajjeb, issa nafu li hemm xi ħaġa serjament ħażina f'ħajtu. Pawlu jgħidilna li dawk huma spiritwali fostna għandhom jerġgħu isaħħuh, jerġgħu jirrestawrawh. Kif? Mhux billi inti tmur u turih l-iżbal tiegħu, turih id-dnub tiegħu, turih fejn hu qiegħed jiżvija il-barra mit-triq tagħna. Ġesu ċertament iva jgħidilna tiġġudikawx biex ma tkunux iġġudikati. Però mbagħad band oħra jgħidilna ġġudikaw. Fi-Ġwanni jgħidilna ċar u tont illi iva hemm bżonn illi niġġudikaw. Kapitlu 7 vers 27 ta' Ġwanni. Tagħmlux ġudizzju fuq dak li jidher, iżda għamlu ġudizzju skont il-verità. Mela, dak li qal f'Matteo fil-priedka tiegħu fuq il-muntanja qed jgħidilna qed jafżana biex ma nagħmlux ġudizzju ħażin. Ma nagħmlux ġudizzju ħażin. Ma qed jgħidilna għamlu ġudizzju skont il-verità. Skont il-verità. Issa. Mela hemm ġudizzju korrett u hemm ġudizzju skorrett, hemm ġudizzju tajjeb, hemm ġudizzju ħażin. Skont ġudizzju qiegħed tagħmel, dik hija l-qofol ta' kollox. Ħafna drabi niżbaljaw għax il-ġudizzju tagħna jkun fals. Ikun fals. U ħanurikom 5 modi kif il-ġudizzju tagħna ikun fals. Hawnhekk ġudizzju superfiċjali. Ġudizzju superfiċjali. Għaddej nsuq fil-karozza u għaddej mill-misraħ tar-raħal u nara lil Fonzu ħireġ mill-ħanut tal-imbit u ngħid wara dak mara li raġa Marsi jisker. Rajt xi ħaġa waqgħet għall-konklużjoni x'qalli moħħi. Fir-realtà kieku saqsejt kont insir naf illi iva Fonzu rajtu ħireġ mill-ħanut tal-imbit imma xmar jafża lill-ġar tiegħu li kien jaf li qiegħed dak il-ħanut illi martu s-sakret barra. Ir-realtà ma kelli ebda idea tagħha. Jiena għamilt ġudizzju superfiċjali. Dak li raw mingħajr ma fittixt il-fatti, mingħajr ma kkonfermajt, mingħajr ma tindaġni tiegħi, ħafna drabi din nagħmluha. Naraw xi ħadd ma xi ħadd ieħor u dak ma qed jagħmilha. Qed forsi dak qiegħed sejr id-dar għandu biex jgħinu f'xi faċendi. Noqgħdu attenti għax din hawnhekk għalhekk ġesu jgħidilna tiġġudikawx biex ma tkunux iġġudikati. L-ewwel ħaġa ġudizzju imsejjes fuq l-apparenza, fuq dak li jaraw għajnejja. Ma nistgħux naqgħu f'konklużjonijiet mela. Prematuri, rajt xi ħaġa tajjeb u l-konklużjoni tiegħi kienet xi ħaġa totalment m'għandix taqsam mar-realtà. Irridu investigaw il-fatti. Proverbi 18 vers 13 jgħidilna min wieġeb qabel ma jisma' juri l-bluqa tiegħu u jibqa' imriex fil-konverzazzjoni ta' bejnietna u x'in tibda tisħol l-ħaġra u nibdew naqbżu fuq xulxin. Hemm programm fabuż fuq il-televiżjoni ma narax jiena imma taħsibhom
gwerra ċivili, għax kulħadd jaqbes fuq kulħadd, tejni ċans nispiċċa. Għandi ħsieb biex ngħaddihulek inti apparentament diġà taf xejn f'moħħi u qed tweġibni qabel ma jiena esprimejt ruħi. Dak li qed jilgħu il-proverbi fejdilna min wieġeb qabel ma jisma' juri l-bluwa tiegħu. Alla tagħna l-sin biex nesfru nfusna. Ok, ħanisma dak li għandek xi tgħid, imbagħad inwieġbek. Ħafna drabi nagħmlu ġudizzju mingħajr ma nkunu smajna. Mhux hekk ġralu xmun il-Fariżew, stieden il-Ġesu għal ċena daħlet dil-mara mid-dimba u tibki ma' riġlejn Ġesu u xmun il-Fariżew għal dar-raġel kieku u profeta kien jintebaħ. Ma kienx ħalli jatmissu din il-mara il għaliex midimba. Il-fatti ma kienux hekk, il-fatti Ġesu ħallija għax dik il-mara kienet marra li tħobbu, kienet temmen fih, kienet taf li qalet il-maħfra minn għandu, rriet tesprimi s-soba tagħha, l-indiema tagħha. Ġesu spjegalu li xmun, għallu dik inħaffrilha ħafna, għalhekk tħobb ħafna. Noqgħdu attenti mela illi il-ġudizzju tagħna ma jkunx wieħed superfiċjali, kif jaraw għajnejna. Imbagħad ġudizzju ipokritu ukoll hawnhekk, anzi il-kuntest juri meta Ġesu qal tiġġudikawx biex ma tkunx iġġudikati, l-aktar qed jafżana hawnhekk kontra ġudizzju ipokritu. Jien qed ngħidlek biex ma tkunx immorali meta jiena nnifsi immorali. Jien qed ngħidlek biex ma tidajx meta jiena nnifsi tiżloq li ħin kollu. Dak huwa t-tip ta' ġudizzju li rridu nevitaw. Bil-mank il-Malti, mis-sirijietna, kienu jgħidu biex tiskonġri, tkun pur, biex tkaċċix jaten, ma tix tkun indemonjat inti nnifsek. Dak propja li qed jgħid Ġesu Kristu hawnhekk. Li tara s-sifja fajnhuk u ma tarax it-travu li hemm fajnek stess. Anke b'ċertu sens ta' umorizmu li wassal messaġġ. Immaġina travu ġo għajnek. Tifhem, ħafna drabi il-fallimenti morali tagħna huma wisq aktar gravi mill-tikka li qegħdin naraw ħaddieħor. Ma kif jgħidu il-ġemel għandu ħotobtu fuq wara għax kieku jaqa' u jmut sobtu. Ma nistax naffordjaw illi nġibu ruħna bħal ġimla. Naraw id-difetti f'ħaddieħor u ninsew tagħna. Dak it-tip ta' ġudizzju Ġesu iva jikkundannaħ. Għax Ġesu jobod l-ipokrazija, jobod il-faċċolizmu li jiena qed nippretendija tal-qaddis meta minix. F'kapitlu 6 tal-istess priedka fuq il-muntanja infatti Ġesu jgħid meta tagħmel il-karità tiegħek toqgħod iddoqq it-tromba quddiemek bħalma jagħmlu l-ipokrit fis-sinagogi u fit-toroq biex ikunu mfaħrin mill-bnedmin. Ikompli jgħid ukoll vers 5, meta titlob tkunx bħal l-ipokriti għax huma jħobbu jitolbu qegħdin fis-sinagogi firjus it-toroq biex jarawhom in-nies tassew ngħidilkom għandhom ħlashom. U anke meta issum vers 16 jgħidilna tkunux bħal ipokriti b'wiċċhom qarras għax huma jqarsu wiċċhom biex jidhru lill-bnedmin li huma sajmin. Tassew ngħidilkom għandhom ħlashom. Kull darba tkunux bħal ipokriti. Tkunux bħal dawk li qegħdin jirreċtaw reliġjożità biex jitfaħru mill-bnedmin, biex ikunu onorati minn sħabhom. F'dak is-sens mela, jekk jiena qed nipprova nikkoreġi l-ħaddieħor, meta jien innifsi għandi ħafna x'nirranġa x'nirriforma f'ħajti, Ġesu ma jridix dik. L-ewwel tnaddaf int, imbagħad tkun kapaċi tgħin il-ħaddieħor jindaf. Fl-ittra lir-Rumani Pawlu jgħid għalhekk ja bniedem int min int m'għandek skuża li tagħmel ġudizzju fuq ħaddieħor. Għax int li tagħmel ġudizzju minn ħaddieħor tikkundanna lek innifsek, għax int li tagħmel ġudizzju
qed tagħmel dawn l-istess ħwejjeġ. Hija xi ħaġa mistmerra f'għajnejn Alla meta aħna qegħdin nippruvaw nikkoreġu lil kulħadd meta inti nnifsek mimli difetti. Mimli difetti. Mela, ġudizzju superfiċjali ħażin, ġudizzju ipokritu ħażin, ġudizzju ħarex u blaħnina. Ġudizzju ħarex. L-għonet bħala regola ġenerali, il-Kristjan għandi ġib ruħu bħala persuna ġwejda u ħelwa ma' ħaddieħor. Ditta l-Titu, Pawli jgħidilna, illi aħna manna najru l-ħadd. Manna najru l-ħadd. Ma nkunu ġellieda, imma ġwejdin. Ma nswed ġifieri. B'sens ta' umiltà fina. Billi ikunu kollhom ħlewwa ma' kulħadd. Ma' kulħadd. Ma' dawk li huma favorik, kontrik, tal-istess fidi tiegħek, li mhumiex tal-istess fidi tiegħek, kollhom ħlewwa ma' kulħadd. Meta naslu biex nagħmlu ġudizzju skont il-verità, kemm ħad tkun differenti l-istorja? Kemm tkun differenti jekk aħna ħanimxu biħlewwa ma' kulħadd, biħniena. No, waħda mill-beatitudni illi Ġesu beda l-priedka tiegħu imberkin dawk li jħennu għax dawn għad isibu ħniena mingħand Alla. Dawk li jħennu. Meta tara xi ħadd li iva qiegħed jidneb iva, qiegħed jisker iva, qiegħed jidgħajħin kollu, iva qiegħed jikdeb, qed jisraq, qed ħawat fil-dar. U inti ħadd tmur biex bil-lembuba issawtu fuq rasu. Le, dak huwa ġudizzju ħarex. Dak huwa ġudizzju mingħajr ħniena. Ġesu jrid li ġudizzju tagħna ikun motivat mill-ħniena. Meta Ġesu kundanna l-Farizej f'Mattew 23, meta fl-aħħar tal-ministeru tiegħu. U iva għalilhom kemm il-darba gwaj għalikom skribi u Farizej, ipokriti. 7 darbiet. Għandu ħanidu akkuża waħda wara l-oħra. Nemmen iva illi Ġesu għal dak id-diskors għax ħass ħnina tremenda l dawk in-nies illi kienu jibsin f'qalbhom, illi ma ridux jaraw id-dawl, illi rridu jibqgħu mexjin fil-vija ħażina tagħhom. F'kull każ, il-ġudizzju tagħna irid ikun ħanin. Għalhekk jgħidilna bil-ġudizzju li tagħmlu isir ġudizzju minnkom u bil-qies li bih tqisu jerġa' jkun meqjus lilkom mingħand Alla. Jekk inti ħsibek biex tiġġudika ħalli triex u twaqqgħat ċajt u tkasbar dak li jkun billi tgħajru u turih kemm hu bniedem ħażin. Ġesu qed jgħidilna Alla wkoll hekk ħajmxi miegħek. Bil-ġudizzju illi tqisu intom hekk ukoll se jerġa' jkun meqjus lilkom. Imma jxirrik mingħand Alla, jien rrid ħniena mingħand Alla. Jien rrid ħniena pura mingħand Alla rrid. U allura fil-relazzjoni tiegħi ma' ħadd ieħor irid noqgħod attent illi anke meta nikkorreġih, ħa nikkorreġih b'sens ta' ħniena, modrija, simpatija, għax nifhem illi li kieku mhux għal grazzja Alla jiena nkun fl-istess pożizzjoni tiegħu. Tiddan huwa bniedem midaj, jiena din ir-raġuna li kieku Alla ma irrażżanlix il-sieni u ma għallimnix nikkontrolla l-sieni, jiena kont inkun midaj bħalu. Allura nara fil-li dak il-bnied għandu bżonn il-ħnien, għandu bżonn nikkoreġih, iva. Iva, għandi bżonn niftaħlu għajnejh, ma bil-ħniena. Ġudizzju ħażin ikun meta jkun ukoll ġudizzju favur ta' nfusna. Għaliex isir it-tilwim fost il-koppji? Għaliex isir il-ġlied fost il-ħbieb? Għaliex naraw il-vantaġġi tagħna biss. M'għandniex kapaċi nużaw il-lenti illi bija qegħdin nikkonsidraw il-qagħda għal kulħadd, għal kull min ikkonċernat. Meta mar il-Farisew fit-tempju u talab
U ma ġembu kien hemm il-Pubblikan qed jitlob ukoll. Storja vera li tillumina il-każ tagħna. Il-Fariżew beda jitlob u Alla ningrazzjak għax jien minix bħal nies oħra, ħattafin, adulteri, jew anke bħal dal-Pubblikan. Fil-Pubblikan ma ra xejn tajjeb. Lief ħażen. Jiena insum darbtejn fil-ġimgħa nagħti l-għexur, eċetera, eċetera, eċetera. Baqa kollox favorih, kollox it-tajjeb tiegħu, kollox kemm hu ħajdok il-krema tas-soċjetà. Dak huwa ġudizzju ħażin. Meta int biss it-tajjeb fid-dinja, int biss qatt ma tiżbalja. Dak il-Fariżew qed jurina illi li ma kienet xejn talba. Ma kienet xejn talba. Kienet ħanidu hekk għamel lista ta' affarijiet favuti jew innifsu mhux vera. Alla qed isejħilna għall-umiltà għaliex jopponi lill-kbur. Il-Fariżew kien raġel kbur minn fuq bih innifsu, mentri il-Pubblikan ħabbat fuq sidru qal u Alla kun ħanin miegħi għax jiena mitnab. Il-Pubblikan ra il-ħażin. Imberkin dawk li għaw il-ħażin fihom fushom. Neġa nitgħarfu niġġieldu bejnietna bħala koppji, eċetera, eċetera. Għaliex? Għax naraw it-tajf fina, ma nix naraw it-tajf ħaddieħor, ħaddieħor naraw il-ħażin, u fina nfusna ma nix naraw il-ħażin. Nef kun ibbilanċjaw daqsxejn l-affarijiet. U ngħidu kif tajt l-Iskrittura għax kollha dimbu. Inkluż jien, kollha dimbu. U neqsim il-klura tagħna. Wallu kollha kemm aħna għandna bżonn urġentament tal-ħniena tagħna. Il-ħames tip ta' ġudizzju ħażin huwa ġudizzju kontra l-verità ovvja. Meta inti qed tagħmel ġudizzju, dak il-ġudizzju tiegħek ma jaqbilx mal-verità. Xut qarriq jgħidilna fil-Proverbji 19 vers 5. Xut qarriq ma jgħaddix b'xejn u min jitkellem bil-gideb ma jeħlisiex. Ara ma taħsbux li min qed jikdeb u jberbex u jqarraq bil-gvern u bil-proxmu tiegħu ħajeħlisa tagħu kif ma jeħlisiex. Aħna nemmnu li tista' teħlisha mill-miżieb però fil-ġudizzju finali teħel fil-qattara. Żgur teħel fil-qattara, żgur teħel. U allura il-ġudizzju tagħna irid ikun skont il-verità. Jekk jiena qiegħed nagħmel ġudizzju imsejjes fuq il-gideb jew fuq l-qlajja dak huwa ġudizzju ovvjament ħażin. L-ewwa intom tafu daqsi illi bħala Kristjani Evanġeliċi aħna timbrati bħala nies intolleranti x'vera. Bħala nies illi ħsiebkom biex tiġġudikaw, ħsiebkom biex tagħkom biss tajjeb, dak it-tip ta' lingwaġġ illi dak li jkun ċerta nervożiżmu ma mhuwiex kapaċi illi jitratta jew jitkellem magħna il għaliex diġà timbrati bħala nies intolleranti. L-għajta hija favur it-tolleranza, imma huma nfushom intolleranti lejna. Huma li jridu l-tolleranza ma' kulħadd, huma nfushom meta aħna nkunu intolleranti lejhom, mhumiex tolleranti lejna. U allura hawnhekk l-ewwel jridu għalfejn jikkonsidrawna bħala intolleranti. Għalfejn jikkonsidrawna bħala nies illi ma ninżluhomx tajjeb. Il għaliex nitkellmu kontra dnub. U nitkellmu kontra dnub il għaliex jekk għandek bniedem marradi serjament u dak istanti tal-għajnik u tajtu iva. M'għandek xejn gravità ġifieri prattikament ħatibqa' tgħix ħajja normali? Le, mhux il-każ. Aħna nies iridu nkunu onesti, nafu Alla ġudizzju għandu kontra dnub u imqantlin mill-imħabba lejn proxmu. Nixtiequ li ma jibqgħux jgħixu fit-tlam, ma jibqgħux jgħixu f'nuqqas ta' realtà. U allura iva għalhekk ma jaħmluniex prattikament. L-oppożizzjoni kontra d-dnub però hija virtu. Meta inti topponi d-dnub, meta inti
jibxef id-dnub. U tirreferi għalih bħala dnub, mhux bħala djufija, jew bħala debolizza, jew għax dak trabbek miskin. Dak huwa virtut mela. Proverbi 6 jgħidilna hemm 6 ħwejjeġ li joqgħod il-mulej. 7 huma miskarħi minnu, għajnejn imkabbra, l-sin giddieb, idejn li xerdu dem blaħtija, qalb li tberren ħsibijiet ħżiena, riġleħ ħfief biex jagħmlu ħsara, xut qarrieq li jgħid il-gideb u min bellaħwa jġib il-ġlied. Din hija l-fehma tagħha fuq dawn it-tip ta' dnubiet. Meta jien qiegħed niddwi dan id-diskors, meta jien qed ngħaddih ħadd ieħor illi jekk f'dal-każ pereżempju huwa raġel vjolenti, raġel ħafif li għandu riġleħ ħfief biex jagħmlu ħsara, allura huwa vjolenti. U qiegħed iwissieħ, ovvjament hu mhux ħajubiex il-bija. U għalhekk ikollna ħafna drabi nħallsu prezz. Jekk aħna rridu nkunu verament fidili għall-kelma tagħha, ħajkollna nħallsu prezz. Ħajswielna dik it-tip ta' xhieda fidila ħad iswielna. Xi ġra l-Ġwan il-Battista? Lill-Erodi kellu il-kuraġġ jgħidlu mhux sewwa għalik illi jkollok il-mara taħuk. Għalhekk Erodja kellha ġlieda kontra tiegħu u xtaqet toqtlu. U meta sabet iċ-ċans x'għamlet? Tajritlu rasu. Ġwan il-Battista kellu jħallas prezz tal-li fedelment prova jgħin lill-Erodi fil-ħajja spiritwali tiegħu. Hija daqshekk sempliċi. Ġesu qal l-istess ħaġa. Qal id-dinja tobodni għax jiena nixed kontra tagħha lill-emejl tagħhom maħżiena. U sakemm aħna nixbħu Ġesu Kristu u nagħmlu bħalma jagħmel hu u jgħid li s-serq huwa ħażin imma li tagħti karità huwa tajjeb. Illi tobdi l-ġenitur huwa tajjeb imma li tkun insubordinat huwa ħażin. U dal affarijiet kollha qegħdin nistiednu l-odju u l-mibeda tad-dinja kontra tagħna. Hija daqshekk sempliċi. Pawlu frattant jgħidu l-Timotju li kien sieħbu fix-xandi tal-Evanġelu għallu sus fi żmienu barra minn żmienu ċanfar widdeb b'kull sabar u fedeltà. Iva, meta Ġesu qal tiġġudikawx ħalli ma tkunux iġġudikati qed jgħidilna għodu attenti ma tagħmlu ġudizzju ħażin, ma fl-istess ħin irridkom tagħmlu ġudizzju tajjeb. Jitma raw ġudizzju tajjeb. Però jridu noqgħdu attenti l-aħwa illi fir-relazzjoni tagħna ma' xulxin, ma' sħabna fuq post tax-xogħol, mal-infidili, kull meta aħna ħaniġbdu l-attenzjoni tagħhom għal fallimenti morali tagħhom. U dik hija importantissima li nagħmluha. Inutli tgħidilhom Ġesu miet għal midinbin u Alla jħobbok, inutli tgħidilhom hekk għax jgħid mela jiena nsabqek fien. Turih il-ħażen tiegħu, turih illi s-saħħa tal-Alla hija fuqu, turih illi hu ħati u jekk imut f'dak l-istat jintilef għall-eternità fl-infern. Titturih. Imbagħad jibda jxennaq, imbagħad jibda jġieħ l-aptit. Imbagħad jibda jistaqsik mela x'għandi nagħmel biex nikseb il-maħfra. Meta nagħmlu hekk però, meta aħna nibdew niġbdu l-attenzjoni dak li jkun għal għada spiritwali falluta tiegħu, għodu attenti li dan nagħmluh bl-imħabba. L-imħabba hija muftiħ tad-deb fir-relazzjonijiet kollha tagħna. Pawlu jgħidilna tkellmu l-verità bl-imħabba. Bl-imħabba. Iva qed inħobbu dak li jkun meta jiena qed nurih, imma ħankun ċert li hu jifhem li qed ngħidlu hekk għax nirrispettah.
għax irridlu l-ġid. Jekk nara xi ħadd qed jisraq mis-supermarket. U musibu barra u ngħidlu kemm inti ħallil, ma tistħix battek, rajtek ħriġbija dak l-oġġett. Dak kif ħajstmani lili? Kif ħajstmani? Probabilment naqla xi daqqa ta' sejq. U l-konversazzjoni tiqaf hemmhekk. U għaz tkun bdiet il-konversazzjoni. Imma kien qed naraħ jisraq. U ħareġ bija, u ndunajt. U nista' nsibu barra, u ngħidlu sinjur, skużani, mhux indaħallek. Imma batut għandek bżonn il-flus nieqes, għax fil-każ nista' nara kif ngħinek, imqar ftit. Imma ma tafx li huwa ħażin li tisraq. X'differenza? It-tnejn ġudizzji, u għedu ġudizzju ħarex, ġiżu jikkundannaħ. Li huwa ġudizzju bl-imħabba. Nitkellmu l-verità bl-imħabba. L-ewwel Korintin 16 jgħidilna Pawlu, kull ma tagħmlu qisu li tagħmluh bl-imħabba. U ċoe dik il-ħsieb fina illi jiena se nitkellem hekk, se niltaqa' ma' dak, se nipprova nikkonvinċih għax irridlu l-ġid. Għax irrid li dan ikun ħabib malla. Għax irrid li dan igawdi l-barka tagħna u mhux is-saħħa tagħna. Pawlu jgħidilna li nistgħu nkunu nitkellmu bil-lingwi tal-anġli u tal-bnedmin ma jkunx imħabba. X'niswew? Xejn. Jekk nasbu ħana qegħdin nagħmlu xogħolna, qegħdin nevanġelizzaw, imma qegħdin nevanġelizzaw biqrusa u bla ebda interess. Imma sempliċement qegħdin ngħaddu l-kelma hekk. Le. Il-relazzjoni tagħna għandu jkunu infawrin b'sens ta' kumpassjoni, ta' modrija lejn dak li jkun. Bħalma infatti huwa Alla magħna vera. Alla missierna David xjajt dwaru Salm 103 vers 13. Palma missier tiġi ħniena minn uliedu. Hekk il-mulej tiġi ħniena ma' dawk li jibżgħu minnu. Għax hu jaf kif aħna magħmulin. U jiftakar li aħna trab. Alla huwa ħanin. Huwa miżerikordjus magħna għax jaf id-ġufija tagħna. Wara jien m'għandix inkun l-istess mod ma' ħadd ieħor jekk jien ibnu. U dik hemmhekk naħseb jiena nkunu badna vija oħra fil-evanġeliżmu tagħna kif aħna nittrattaw ma' ħadd ieħor. B'dan il-mod meta aħna l-ġudizzju tagħna nagħmluh skont l-imħabba, ngħidilkom li r-relazzjoni tagħna jitjiebu ħafna. Għax hekk jibda jgħid nara da jimpurtah minni. Ġie fetaħ li għajnejja, però il-mod kif qalil, il-mod kif wera li hu dispost biex jenni tagħmel id-differenza kollha. U bekk nkunu verament qegħdin nuru li aħna jinteressana mhux biss mill-verità, ma l-verità moddija bl-imħabba skont il-karattru ta' Alla tagħna. Amen. Blind, but now